Fr Charles Fenech jappella deċiżjoni tal-Qorti li permezz tagħha kien ikkundannat 3 xhur ħabs sospiżi wara l-instabħati ta' avvanz violenti fuq il-pudur ta' mara vulnerabbli. Ikkonferma dan il-provinċjal tal-Ordni Dumnikana Fr Frans Micallef meta Wanjus żar il-kunvent fir-Rabat l-għada tas-sentenza. Skomdu għall-aħħar bil-preżenza tal-ġurnalisti l-għada tal-verdet, il-provinċjal insista li ma rridx ikun iffilmjat, għalkemm meta mafuż biex jikkumenta fid-dawl tal-importanza tal-każ u l-irwol tiegħu fl-ordni, żvela li se jkun hemm appell. Kompala provinċjali ġifieri inti m'għandix pożizzjoni dwar din. Allura ma tistax tgħinna pożizzjoni tiegħek dwar din. Il-pubbliku ġifieri m'għandix dritt ikun hemm xi ħin Wara s-sentenza tal-Qorti, il-Kurja qalet li Fr Charles hu projbit milli jamministra s-sagramenti. Biex bekk ma kien hemm ebda bidla wara s-sentenza li sabet bħala minnhom il-weġġat ta' mara marida mentalment li spiċċat vittma ta' Fr Charles li kien imexxi wkoll il-moviment Karigma. Intant l-Avukat Ġenerali wkoll jista' jappella mid-deċiżjoni tal-Qorti jekk jemmen li s-sentenza mhix ħarxa biżejjed. Esperti legali fissru kif bħalissa l-Avukat Ġenerali jkun jistenna l-pożizzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija li għandu 40 xogħol biex jagħmel dan.